Flimkien ma' Stellina mill-FCM Travel ser rebħu vjaġġ ieħor. Din id-darba kien imiss il-Caritas. Għandna lill-Andre, ħaj jinnomina lil Karmel u xek Andre. Parti mill-Caritas aħna għandna ħafna volontiera li jgħinuna u jagħtu servizz tagħhom bla ħlas u xi ħaġa sabiħa li fil-komunità llum il-ġurnata għadek issib nies li jagħtu l-għajnuna tagħhom. Jiena żgur kuntenta ħafna mxi ħammur nsibu dak il-mel ħana dak il-premju tlaqna. Bonġu Karmel! Bonġu. Kif inti? Taf minien? Iva. X'isem nien? Stellina. Proset! Mela, issu meta niġi. X'jiġri? Daqxajn inkwiet qed tifhom tħajjar xi ħadd biex isifer. Proset, issa aħna qegħdin hawnhekk imma għax smajna li inti tagħmel ħafna u ħafna volontarjat. Veru da? Nagħmel dak li nista'. U tagħmel ħafna smajtin. Skont kif kejlu. Mela, x'taqgħidina naqra x'tagħmel inti? Wassu dejjem biex xogħol, kull minn kienu ngħinuhom, nagħmel xogħol fid-djakonija fuq livell ta' parroċċa. Ġifieri dwar għandna gruppi, għandna 5 gruppi nieħu ċarġ minnhom biex jgħinu. 5 gruppi vjaġġu dara. U smajt? Nagħmel xogħol volontarju ma' refuġjati for the last 11 years. Għax fi grupp minnu għandi grupp tal Ministri Straordinari ta' Tqarbin li jieħdu ħsieb it-Tqarbin ġewwa Mount Carmel Hospital jgħinu l-istaff hemmhekk jew the other way round għax aħna Mount Carmel Hospital nikkunsidraw parti minn farroċċa fil-periferija tagħha. U biex inżommu ma' dak li qal l-isqof, ġifieri nagħtu u l-Papa nagħtu każ tal-periferija tal-parroċċa tagħna. Mela ismani, vera jina ħanaqlalek naqra nkwiet, għax aħna se mmorru Ċipru f'Diċembru li ġej. Ċipru taf qatt smajt bih ċipru żgur. Hemmhekk se noqogħdu ġewwa Limassol. Tajjeb, u se jkollna ċans induru anki l-intorn tiegħu. Għas se mmorru fil-muntanji, Troodos Mountains, se mmorru l-Kapitali, Nikosija, ħammorru l-Arnaka, ħammorru wkoll niklu xi naqra ekel tajjeb kif jafhuma, u xi naqra shopping għax aħna nħobbu naqra shopping ukoll. Hemm inti kieku kellu ngħidulek mistidnu, inti titħajjar tiġi magħna. Għaliex le? Mela, jien se nsaqsik mistoqsija sempliċi ħafna. Għamil ħafifa ta' xena. Mela, issoltu meta mmorru Ċipru, x'laħjar tmur bil-baħar jew blajru? Blajru naħsebu. Mela l-estiruħek għax hekk Alla jrid f'Diċembru li ġej, inti se tkun qiegħed ġej magħna ġewwa Ċipru. Proset ħafna tal-volontarjat tiegħek u nispera li min qed jismana jieħu l-okkażjoni biex anki huwa forsi jew jiena minn xi ħadd u jitħajjar ukoll hemm il-volontarjat. Grazzi ħafna Karmel. Thank you inti, nirringrazzja lilkom.